Tnediet 22 edizzjoni tal-Istrina BOV Piggy Bank Campaign b'Ris il-Malta Community Chest Fund. F'messaġġ li għaddiet matul konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz ta' San Anton, il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono raddet ħajr lill-edukaturi u lill-istudenti kollha ta' Malta Għawdex li permezz ta' din il-kampanja ta' kull sena jgħinu lill-Malta Community Chest Fund u lil dawk li jiġu bżonna. Fil-waqt li ringrazzjat lil kull min jikkopera sabiex din l-attività tkun ta' suċċess, il-President qalet illi f'attivitajiet bħal dawn tibda tara u tmiss bidejk kif il-Malta Community Chest Fund hija għodda li tiġbor lil kulħadd lill-poplu Malti Għawċi kollu. Il-President ringrazzjat b'mod speċjali lil Bank of Valletta li jikkoordina din l-attività mal-Malta Community Chest Fund u jgħin b'tim ta' volontarjat. Irringrazzjat ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Edukazzjoni Justin Xkembri. Intant mitlieta l-President ta' Malta bdiet iżżur aktar minn 20 skola tal-Gvern, tal-Knisja kif ukoll privati madwar Malta u Għawdex, kemm tal-primarja u tas-sekondarja, fejn qed tiltaqa' ma' tfal u fl-istess ħin twassal il-messaġġ tagħha b'ris din il-kampanja.